Kollox kif żvelajna fl-aħħar ġimgħat, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil tibqa' jilgħab il-karta tal-elezzjoni ġenerali biex isaħħaħ postu fil-Partit Nazzjonalista b'mod partikolari mal-Eruq. Fl-aħħar ġimgħat qal il-grupp ta' tmexxija u l-grupp parlamentari li l-elezzjoni ġejja dalwaqt u għalhekk għandhom iħalluh jaħdem. Issa dan il-messaġġ qed jgħaddih lill-membri tal-kumitati sezzjonali u tiżid aktar minn hekk. Qal li l-elezzjoni se jirbaħ żgur. Il-min dan ix-xahar tiġi meta tiġi l-elezzjoni ġenerali aħna nkunu lesti għaliha. U mhux biss nkunu lesti għaliha, imma mmorru għall-elezzjoni ġenerali u nerbħuha l-elezzjoni ġenerali. Anke jekk xejn mu kuntent bl-istħarriġ intern li sar dan l-aħħar li l-partitarji Simon Busuttil qalilhom li l-iskema ta' self-sigrit hija prova ċara ta' kemm hu b'saħħtu il-Partit Nazzjonalista. Dan skontu daħħal 3 miljun euro minkejja spiċċa l-qorti fuq kont ta' 15,000 euro li ma ħallas. Ara kemm hemm nies illi għandhom fiduċja fil-partit u f'dak li qegħdin nagħmlu. Ara kemm hemm nies illi jħobbu il-pajjiż. Fil-ġurnata li l-Partit Laburista reġa' sfidah biex jippubblika l-ismiet ta' min selfu bil-moħbi, Simon Busuttil iddefenda l-iskema ta' self-sigrit u ma laqax l-isfida minflok insista li se jirbaħ l-isfida tal-elezzjoni ġenerali. Missjoni għall-partit. Ejja naħdmu flimkien, ejja nirnexxu l-kol flimkien, ejja niġbdu l-istess ħabel il-kol flimkien. U jekk nagħmlu hekk, allura iva nistgħu nirnexxu l-kol flimkien, allura iva meta tiġi l-elezzjoni nkunu lesti għaliha u nerbħuha. Grazzi ħafna.